Il-mara kapaċi daqs ir-raġel fl-istess livell ta' kwalunkwe persuna oħra. Dan kien il-messaġġ ewlieni il ħareġ minn diskussjoni man-nisa organizzata mill-Partit Laburista fjum il-mara. Il-Prim Ministru Robert Abela elenka l-progress fejn jidħlu n-nisa fix-xogħol u karigi għolja fil-pajjiż flimkien ma' pożizzjonijiet maniġerjali u professjonali. Intqal li l-Partit Laburista kienu illi għamel 3 presidenti nisa li l-kol wettqu xogħol mill-aqwa brisq in-nazzjon. Ġi trattata wkoll il-vjolenza domestika fejn ħareġ li minkejja l-avvanzi kbar il-pjaga tal-vjolenza domestika fis-soċjetà tibqa' preżenti. Dwar dan mart il-Prim Ministru saħqet dwar l-importanza tal-għarfien anke sabiex dak li jkun vittma jersa' il quddiem mill-aktar fiss. Il-kuxjenza u l-għarfien għandha sseħħ kuljum u matul is-sena kollha. Rajna żieda fil-rapporti ta' każijiet ta' vjolenza domestika, jidher li n-nisa qed jersqu aktar il-qudiem, qed jagħmlu aktar kuraġġ. Kelli wkoll il-ġimgħa din il-ġimgħa stess l-okkażjoni li nżur shelters ta' vjolenza domestika u n-nisa qasmu miegħi l-esperjenzi li għaddew minnhom. Kemm kien mument ibes iżda mument ta' kuraġġ meta iddeċidew illi jagħmlu il-pass illi joħorġu mid-dar u li joħorġu mis-sitwazzjoni li kienu jinsabu fiha. U kemm irrealizzaw li dak il-pass importanti u kuraġġuż li jagħmlu ħalla effett b'saħħtu fuq it-tfal tagħhom. Il-professur tal-kriminoloġija Janice Formosa Paċ qalet li 78% tal-każijiet ta' vjolenza domestika rrappurtati kienu jirrigwardaw abbużi psikoloġiċi aktar milli fiżiċi. Spjegat kif każ għandu l-aspett magħruf dak li jiġi rrappurtat iżda ukoll dak li ma jkunx magħruf biċ-ċar. Filwaqt li sa snin ilu dawn il-każijiet mhux magħrufa ma kinux ikunu rrappurtati, issa l-każ wieħed differenti minħabba servizzi aktar komunitarji fosthom aktar hubs tal-pulizija li speċjalizzaw fil-vjolenza domestika u l-Victim Support Unit. L-avukata Zazua Perla Ġus attribwit iż-żieda fir-rapporti għall-impenn ta' dan il-gvern li jagħmel is-servizzi eqreb lejn il-komunità. Tajjeb li nirrikonoxxu li gvern Laburista f'dan ir-rigward tul dawn l-aħħar snin għamel diversi miżuri, kien hemm diversi inċentivi u dan qed narawhom kif qed tgħid Janice li qed naraw in-numri illum il-ġurnata li ovvjament huma numri li ituk xokk, però fl-istess ħin nieħu gost narhom għax qed ngħid qed nersqu l-qudiem. In-nies qed jersqu l-qudiem, in-nies qed jagħmlu kuraġġ b'xulxin, m'għadhomx jibżgħu. Il-President ta' Nisa Laburisti Nikita Alamango qalet li waqt l-attività Manifest Her tejja dokument b'diversi proposti minn nisa. Dr. Abela qal li se jikkunsidra kull diskussjoni li saret u se ssir sabiex il-Moviment Laburista jibqa' wieħed li jara progress għal kulħadd mhux lanqas in-nisa. Inħares il-qoddim biex fil-ġranet li ġejjin niddiskutu id-dokument li ġie mfassal, niddiskutu wkoll dak il-punti tan tajba illi tqajmu llum ħalli mbagħad dak id-dokument jekk hux kollu jekkux il-maġġoranza tiegħu isib postu fil-manifest elettorali